Kif jista' jkollok l-Alla bissierek u ma jkollokx il-daw il-persuni bħutek? Meta aħna għandna missier wieħed. Kif tista' ssejjaħ il-Madonna omna? Kif tista' ssejħilha ommok? Kif tista' ssejħilha ma? Meta dawn huma ulieda, meta dawn huma ulied Marija, int tgħid li int iben Marija u dawn int ma jinteressakx minnhom. Int tiġi taqgħu tqum mill-fqir u l-batut. Allura nagħmlu mistoqsija kbira. Il-miliet li aħna ħaniċċelebraw huwa teatrin? Il-miliet li aħna niċċelebraw huma farizejk, huwa apokrizija, huwa maskra, huwa oxra li ħanilbsu aħna fil-qudies tal-miliet. Għaliex sens se jagħmel li jiena u int se mmorru l-Knisja fil-lejl tal-miliet, maħniex forsi ħammorru neħdu fejna fin, ħammorru xi disko, ħammorru xi party, ħammorru xi breakfast li bda minn kmieni li ma ħallinniex nieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-miliet, qed nitkellem minna l-insara, mhux minn dawk li ma jemnux, mhux minn dawk li ċeħdu l-Kristu, mhux minn dawk li għalihom il-miliet huwa festa pagana, minna li ngħidu li l-miliet huwa festa nisranija. Aħna se mmorru biss niċċelebraw l-Ewkaristija fil-Knisja, ser niċċelebraw verament billi nirċevu l-Kristu, li ċertament hija ħaġa tajba li ħares ma nagħmluhiex. Però dik fejn se twassalna? Se twassalna għal egoizmu spiritwali li jiena kuntent li lqajt il-Kristu ċċelebrajt il-Kristu fil-ħajja tiegħi, jew dik se tiftaħni fil-verità sabiex jiena kif għamel Ġesu inkun nista' ninfetaħ għall-foqra. Ġesu fqir f'Betlehem jiġbor il-foqra madwaru ir-rajja. Aħna ħanħallu eżisti l-esperjenza ta' Kristu fil-miliet tiftħinna qalbna għal-foqra ta' madwarna. Il-foqra ta' madwarna eżistijej jistu jkunu fil-familji tagħna. Il-foqra ta' madwarna jistu jkunu fl-istess triq li aħna ngħixu. Il-foqra ta' madwarna jistu jkunu fuq l-istess bank tax-xogħol tagħna. Il-foqra ta' madwarna jistu jkunu l-istess nies li jgħixu fl-istess komunità reliġjuża tiegħek. Il-foqra ta' madwarek li jistu jkunu ħutek is-saċerdoti. Aħna se nagħmlu eżistijej. Se nħallu dan il-miliet jgħaddi kif għaddew forsi miliet oħrajn. Aħna sejrin eżistijej nagħmlu l-għażliet tagħna vera. Sejrin niftħu qalbna l-fqir u l-batut. U anke jekk niddeċidu li nagħmlu dan, mhuwiex biżejjed. Kif se nagħmluh dan? Bliema mod sejrin nagħmluh. Faċilment inserħu l-kuxjenza tagħna għaliex ikun hemm xi ġabra u aħna nitfgħu xi ħaġa tal-flus. B'mod jew bieħor. U b'daqshekk naħsbu li għamilna xi att ta' karità nisrani, ċertament mhux qed ngħid li saret xi ħaġa ħażina, xejn minn dan. Imma qed ngħid li risposta tagħna bħala nsara tmur lil minn dan kollu fejn l-foqra u l-batuti. Ħafna drabi jeżistijej aħna l-fqira minnih problema soċjali. Il-fqira minnih il-problema tal-istat. Il-problema tal-faqar tfajnija fuq l-istat. Hekk tagħmel il-komunità ċivili. U nserħu rasna li xaħna nħallsu taxxi allura biometri xi ħaġa. Però aħna bħala nsar eżistijej, ir-risposta tagħna mhijiex dik biss, hija dik ma mhix biss. Hemm xi ħaġa iktar minn hemm. Illi hija mistenna minna bħala nsara, mhix mistenna minn dawk li ma jemnux minnek li tgħid li int nisrani. Int li int saċerdot. Int li int reliġjuż. Int li int b'xi karizma partikolari fil-Knisja. Dak int li int nisrani li rċevejt id-don tal-mamudija. Minna hija mistenna xi ħaġa differenti. Li ħafna drabi rridu nammettu eżistijej. Irridu nammettu ma nġibu skużi. Impoġġu dejna fuq il-kuxjenza li aħna għalaqna qalbna għal dak li aħna misna nagħmlu bħala nsara. U x'in ir-risposta tagħna nisranija? Nixtieq noħodkom lura kif kienu ħutna nsara fil-bidu, ibbażata fuq il-kelma ta' Alla. Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 4 minn vers 32 il-qudiem. Issimgħu xejdinna sal-Luqa. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibihom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn l-apostli.
Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Iva qed tisma' sewwa, kliem stramb, kliem għejdli fejn narawh fil-Knisja llum. Jew aħjar għejdli fejn int qed tgħixu llum. Ħejjew nerġgħu nisimgħu dil-kelma. Ejjew neħu l-iskużi mill-qalb tagħna aħna nisimgħuha. Ejjew ma noqgħodux nirraġunaw ħafna qudiemha. Ejjew noħduha kif inhi bħala kelma ta' Alla kif jgħidilna San Pawl u mhux bħala kelma ta' bniedem. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn. Għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur iqiegħdhom f'riġlejn l-apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Din il-kelma eżistija turina li kien hemm persuni li kienu fil-bżonn. Imma għaliex ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, skont kif qed turina l-kelma tal-Alla ir-risposta nisranija għal-faqar. Għaliex ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn? Għaliex? Għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kienu imur qiegħdhom f'riġlejn l-apostli. Imbagħad l-apostli kienu jqasmu kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U li dan il-modell eżistijaj, li din ir-risposta nisranija li aħna għandna bżonn nerġgħu morru nerġgħu ngħixu eżistijaj, jekk irridu illi x-xhieda tagħna l-Kristu dan il-ġest tal-insara ta' qabilna kien marbut mal-fidi u l-għaqda ta' bejniethom u max-xhieda tagħhom li Kristu verament imqajjem il-mewt. Il-preżenza ħajja ta' Ġesu twassalna lejn il-fqir u l-batut. U x-xhieda tagħna li aħna nemmnu fi Kristu mqajjem il-mewt irridu nruha verament fl-imħabba tagħna lejn kull minnu fil-bżonn, lejn il-foqra. Kif nistgħu nagħmlu dan eżistijaj fil-minut li ġejn? Jiena nixtieq nagħmel appell u proposta. Tista' taqaf widnejn torox. Ma jimpurtax il-profeta Ezekiel il mulej qallu jisimaw jew ma jisimawx inti jgħid dak li għandek tgħid u hekk se nagħmel jien issa. Fil-parroċċi tagħna eżistija l-grazzja tal-Alla f'ħafna mill-parroċċi għandna l-istruttura tal-kummissjoni djakonija. Jiġifieri persuni li jaħdmu hand in hand mal-kappillan tal-parroċċa mar-raj spiritwali tagħhom sabiex dawn jieħdu ħsieb verament il-persuni li huma fil-bżonn. Għaliex ma nagħmlux xi ħaġa simili kif kien jagħmlu ħutna nsara fil-bidu? Illi aħna nagħtu l-affarijiet li aħna għandna, naqsmu l-ġittana kif? Billi npoġġuhom f'riġlejn l-apostli, impoġġuhom f'riġlejn il-kappillani tagħna. Dak li inti tixtieq tagħti poġġih f'riġlejn il-kappillan tiegħek li permezz ta' dil-kummissjoni li għandu tad-djakonija ikun jista' huwa wkoll jgħin il-foqra tal-parroċċa, jgħin il-persuni li huma fil-bżonn fil-parroċċa tiegħek. U jiena naħseb li dan nistgħu nagħmluh eżistijaj. Nistgħu nagħmluh u nistgħu nagħmluh b'ħafna ġenerożità. Nixtieqkom tirriflettu ftit. Int ħa tagħti xi rigal għall-miliet. Wis probabbli se tagħti rigal għax tixtieq tagħtih. Jista' jkun li se tagħtih xi nies għax tħossok obbligat li tagħtihom mela ħadd tagħtihom ma' rispettu man biex ma jmurux jgħidu bik għax tħoss ċertu obbligu. U wis probabbli se tagħti rigal lil nies li m'għandhomx bżonn ir-rigal tiegħek. Ejd li min għandu bżonn il-kaxxa baċi li ħatati jint. Ejd li min għandu bżonn il-whisky li ħatati jint. Ejd li min għandu bżonn il-ħwejjeġ li ħatati jint. Ejd li min għandu bżonn il-make-up li ħatati jint. Ejd li il-min sa tati jint jekkux verament għandu bżonnhom daw l-affarijiet. Tgħidli allura fader ħid ma nistgħux aħna naqsmu l-ferta bejnietna. Tiskur nistaqsmu l-ferta bejnietna. Però aħna sirna l-ferta bejnietna naqsmu bħal pagani. Bħal pagani, nagħtu l-minjatina. Xi ħlas jistħoq innat dan xejn, il-ħlas tagħkom ġie ħadtuh. U klim ta' Kristu daqshekk radikali. Però aħna ġibnih fix-xejn, anke bħala nsara, u forsi anke fil-Knisja. Ġibna l-kelma ta' Kristu fix-xejn eżistijaj. Inti ħatibqa' tagħti il-minjatik lura? Inti tibqa' tagħti affarijiet lin-nies li huma mxebbajn fl-affarijiet li qed tagħtihom. Litteralment, niklu ħafna ħelu, niklu ħafna ikel biex imbagħad irid jibda kulħadd iżomm id-dieta, kulħadd imur jimxi, kulħadd jibda jibża l-figer, u min mejjed fis-sakra u min mejjed għall-qatra. Nistgħu dan miliet verament nikonna l-gazz, forsi mhux se jkollkom. Imma jista' jkoll xi ħadd, imma l-persuna waħda li qed tismani bħalissa. Ikollok il-gazz illi inti verament tagħmel qabża u deċiżjoni li dan miliet ħalli kulħadd jieħu għalih jekk irid jieħu għalih. Imma kun raġel, kun mara insranija vera. U tagħti il-min veramentu fil-bżonn. Fittex il-kappillan tiegħek. Ejdlu.
li tixtieq minn qalbek dak li inti tixtieq tagħti il-mim verament u fil-bżonn il dawk li huma jaf li hu fil-bżonn kif kienet il-Knisja fil-bidu. Il-Knisja fil-bidu jibbijaw ġidhom għal kemm kienu radikali. Biex verament ħuk li int forsi ma tafx bih, tneħħilu l-faqar tiegħu, x'tmur tagħmel dbih ġidek biex imbagħad milli għandek int tmur tagħtih lill-apostli ħalli mbagħad huma jqasmu kulħadd skont il-bżonn tiegħu. Araw is-sens ta' komunità daqshekk qawwi, il-komunità vera fejn il-foqra mhux tgħinhom, fejn il-foqra huma parti minnha.